F'pass storiku, l-Parlament Malti uffiċjalment approva trasferiment ta' art pubblika lill fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli għall-iżvilupp ta' proġetti ġodda ta' akkomodazzjoni bi prezzijiet aktar baxxi. Tali proġetti se jkunu mirati lejn dawk li jaqgħu paga medja baxxa u allura jaqgħu biżżejjed biex ma jkunux eliġibbli għall akkomodazzjoni soċjali, iżda xorta waħda jsibuha diffiċli jixtru residenza bi prezzijiet tas-suq. Stqarrija mill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli qalet li l-iżviluppi se jsiru f'erba' lokalitajiet ewlenin f'Malta li huma ta' Ġorni f'San Ġiljan, Ħall-Kirkop, fil-Fgura u f'Marsa Skala. Meta jitlestew ix-xogħlijiet il-postijiet se jinbjaw bi prezzijiet li jkunu inqas minn dawk fis-suq. Dawn is-siti ġodda jirrappreżentaw pass kbir il quddiem fil-missjoni tal-Gvern biex inqas id-distak fil-qasam tal-akkomodazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni J. Kazzopardi qal li żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà ħolqod dik li tissejjaħ il-klassi mġebda magħmula minn ħaddiema ħabrika li għalaw paga diċenti iżda xorta ma jistgħux jaffordjaw dar. Tenna li dawn ma jistgħux jisselfu biżżejjed biex ikollhom il-proprjetà tagħhom u ħafna jispiċċaw jgħixu mal-ġenituri tagħhom jew iħallsu kera li toħdilhom parti kbira mill-introjtu. L-ewwel business soċjali li qed jikseb titlu b'saħħtu fuq numru ta' artijiet li saħna bħala fondazzjoni jridu nsarfu f'numru sabiħ ta' djar affordabbli disponibbli għal familji ħaddiema bidħul medju. Da żgur li ma kienx ikun possibbli mingħajr negozjati ferm pożittivi mal-awtorità ta' djar mal-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli li fil-waqt li jifhmu l-isfidi differenti f'setturi differenti tas-soċjetà Maltija jaqsmu magħna din ir-rieda li jissaħħaħ l-istok ta' djar affordabbli u li dan l-istok jissaħħaħ b'mod li jkun finanzjarjament u soċjalment sostenibbli.